Il-prinċipju li l-ġid li jkun maħluq mit-tkabbir ekonomiku jitqassam għand il-ħafna u mhux il-ftit kien xi ħaġa li l-Perit Mintoff kien jemmen tant fih. Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat irrefera għal dan il-prinċipju f'diskors li għamel waqt ċerimonja quddiem il-monument tal-Perit Mintoff f'Bormla. Iddeskriva lil Perit Mintoff bħala l-akbar esponent li kellu l-Partit Laburista. Kienet ċerimonja li matula l-Banda San Ġorġ ta' Bormla ngħatat il-Kast tal-ġibs li fuqu kien maħdum il-monument tal-Perit Mintoff. Il-Banda San Ġorġ hija s-soċjetà li fiha Mintoff għamel aktar minn 50 sena president. Fil-waqt li jara fil-prinċipji tant tal-qalb il-Perit Mintoff, Joseph Muscat saħaq li matul aħħar sentejn dan il-gvern ħadem biex jinċentiva lin-negozji biex dawn ikomplu joħolqu x-xogħol. Il-Prim Ministru qal li r-riżultati li qed jinkisbu huma frott id-deċiżjonijiet li qegħdin jittieħdu u enfasizza li għall-ewwel darba wara ħafna snin qed nitkellmu dwar żiediet fil-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali. Kompli jgħid li l-ġid maħluq mit-tkabbir ekonomiku qed imur f'bosta proġetti soċjali bħal housing. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Tony Abela qal li kull mexxej ta' kull pajjiż għandu tajjeb u l-ħażin tiegħu, inkluż minn Mintoff, li iżda meta tpoġġi fuq il-miżin it-tajjeb dan kien ixaqleb il-miżin. Qabbel il-karattru komplikat ta' Mintoff mal-monument li sar fġieħu f'Bormla li għadda minn proċess twil ħafna u li kien fih ħafna stadji.